mexxej laburista Roberta Bela ġewwa l-lokalità tal-Bura. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ bżieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-mut. Bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed Għal prosperità ġdida. Il-lejla tajba lil kulħadd u grazzi tal-merba sabiħa li tajtu lil Prim Ministru u mexxej laburista Roberta Bela ġewwa l-lokalità tal-Bura.
Inselmilkom u nilqakom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema Malta flimkien li se twassalna l-elezzjoni ġenerali ta' 26 ta' Marzu li ġej. Inselmu wkoll daw kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-medja soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività biex xira inselmu lil kandidati li se jkontestaw fuq ir-raba' distrett. Sinjuri, Jonathan Attard, Glenn Bedingfield, Chris Bonnet, Byron Camilleri, Herbert Conti, Deo De Battista, Katja De Giovanni, Chris Fern, Oliver Cicluna u Amanda Spiteri Grek. Naddu issa għall-ewwel diskors tal-lejla u nistieden lill-Ministru Edward Zamitli Lewis biex jagħmel l-intervent tiegħu. Grazzi f'gura. Grazzi tal-merħba li tajtu l-Prim Ministru Robert Abela. F'gura Fortizza Laburista. Xi ftit snin ilu għalulna fejn huma l-Laburisti. Ftit ġranet ilu għalulna illi se jneħħulna l-kwartieri ġenerali tagħna fl-ODZ u lil Bernard Grek ngħidulu biex jagħmilha jrid jgħaddi minn fuq kull wieħed u waħda minnha. Mela, ħbieb jien għamilt ftit ħsibijiet qabel ma ġejtaw fil-qasir għaliex din hija xi ħaġa li hawn kellim oħra u rridu nisimgħu il-kelma tal-Prim Ministru iktar importanti, però għadd għalfejn Robert Abela u mhux Bernard Grek. U bdejt mill-kwestjoni tal-kompetenza. Il-kompetenza illi wera il-Prim Ministru mexxej Laburista flimkien mal-kumplament tat-tim, ma' Chris Fern, mal-kumplament tat-tim tal-Kabinett, mal-grupp parlamentari fil-qasam mediku. Għaddejna minn żmien diffiċli, minn pandemija bla preċedent u rajna Prim Ministru u tim navigatur f'baħar imqalleb. In-naħa l-oħra rajna l-Bernard Grek li jitkellem fuq rapport, kien se jagħmel xi darba rapport, però qatt ma jiddeċiedi xejn. U dal-aħħar rajna xi ħaġa li konnet nistennewha u l-Prim Ministru wkoll semmiha, attakki personali fuq il-Prim Ministru. U il-Prim Ministru tagħna Robert Abela qabel ma laħaq Prim Ministru, qabel ma daħal fil-politika, kien persuna ta' suċċess. Aħna tal-Partit Laburista, mhux il-Prim Ministru Robert Abela biss irridu suċċess li kien avukat eċċellenti, irridu kull wieħed u waħda minnkom tkunu ta' suċċess. U dik hija d-differenza bażika. In-naħa l-oħra għandna Bernard Grek, illi mar żewġ programmi fuq xarabanku sar kap tal-oppożizzjoni da, kap tal-partit għax qatt ma rajtu qabel fil-politika, u persuna u partit illi moħħu fil-mibeda, moħħu fil-firda. Saħansitra jużaw okkażjonijiet smajnieh fejn semmew il-Papa, semmew ukoll illi jekk jitla l-Labor u aħna ħanajdulu fis-26 ta' Marzu li se jitla il-Partit Laburista għal darba oħra bil-vot ta' kull wieħed u waħda minnkom. Illi iktar importanti li jiġi l-qdusija tiegħu il-Papa, u aħna l-qdusija tiegħu il-Papa jekk Alla jrid nilqawh u nilqawh f'pajjiż f'Malta b'saħħitha, Malta flimkien
u f'pajjiż fejn għandna ġustizzja soċjali u ugwaljanza. U dusija tiegħu il-Papa dawk l-affarijiet illi jrid minna mhux mibeda, ħbieb. U mbagħad qalilna l-manifest elettorali. Il-manifest elettorali bidlu xi 3 darbiet u qalilna jiena qatt nisma' dal-lejl biex nipprepara ruħi for my sins x'qal postijiet oħra fejn mar, ma kellix fiex nitfixkla għax ma tantx kellu nies, però qal illi aħna kkupjajna l-manifest elettorali. U jiena ngħid imma Marija tuża l-kelma tikkopja u jiena l-Bernard jekk ngħidlu min jikkopja qiegħed idejk fil-Parlament, mhux faċċata tiegħek. Aħna bis-saħħa tal-Prim Ministru u t-tim tiegħu ilna xhur bis-saħħa ta' Ramon Attar, ta' Daniel Mikallef, tat-tim tal-partit inħejju l-1000 weda elettorali li huwa kważi kuntratt magħkom, jiena nsejjaħlu. Kważi kuntratt huwa kuntratt. Però aħna legalment ngħidulu kważi kuntratt magħkom weda lill-Prim Ministru u dan nista' niġdu jien fil-kabinett jgħidilna isma' wettqu l-inizjattivi tagħkom għax kull ministru sħabi Clifton, Chris Fern, in-nies Byron li qed naraw hekk, kollha niġu bi proposti ġodda. Però il-Prim Ministru jgħidilna dak il-weda l-patt li għamilna man-nies. L-ewwel il-manifest u din hija l-weda li se nżommu ma' kull wieħed u waħda minnkom. Differenza oħra bażika, Prim Ministru jara kif se jbiddel riformista irid jaqlam il-qiegħ li hu ħażin irid ibidlu għala mill-ewwel. Kap tal-oppożizzjoni konservattiv, konfuż, ibiddel il-pożizzjoni tiegħu minn żmien għal ieħor. U jiena ma ninsaqat illi il-Prim Ministru l-ewwel kliem illi qalli meta nħatar Prim Ministru Batalija qalli jisma' hemm bżonn ta' riformi istituzzjonali u kostituzzjonali kbar f'pajjiżna, għallu id-dumx ma tagħmilhom. Prim Ministru li kien lest illi ħatmun tal-pajjiż kellu l-poter fidejh u mhix bħal ħadd ieħor, aħna nafu x'riformi kellhom tal-Partit Nazzjonalista, niftakru fi Quay Roads, niftakru f'Zepp il-Ħafi. Daw kienu r-riformi taħt il-Partit Nazzjonalista, niftakru żewġ imħalfin illi ġew issentenzjati b'tixħim, ma sarux riformi. Robert Abela fil-pik tal-popolarità tiegħu għadu jilħaq Prim Ministru għalli jiena lest li nitlaq u ninfatam minn ċerta poteri biex nagħmel il-ġid tal-pajjiż. Prim Ministru jrid il-ġid tal-pajjiż, Bernard Jack moħħu fil-ġid laqqas tal-partit tiegħu ma ngħid, tal-klikka tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Daw huma u nispera li nkun ċar, nispera ir-raġunijiet għalfejn tridu toħorġu tivvutaw. Ma rridx nisma' li qegħdin komdi. Ma rridx nisma' li l-Partit Laburista ħajrbaħ żgur. Ma rridx nisma' nies illi forsi jaraw u jkollhom raġun, il-parti żgħira tagħhom illi għadha ma ġietx indirizzata u jkollhom raġun. Però l-Ingliż jgħidlek see the bigger picture. X'għamilna? Jo x'm'għamilx il-Prim Ministru u t-tim tiegħu fl-aħħar 22 xahar biex bqajna għaddejjin, ikkomparawna ma' pajjiżi oħra qed jotru taħt il-prezzijiet tal-enerġija, qed joħtru taħt il-pandemija u aħna żammejna livell ta' ħajja, kwalità ta' ħajja illi sirna lejra tal-pajjiżi Ewropej. Forecast mhux qed nitkellem ukoll fuq tbassir illi juri li Malta se tkun iva l-aqwa fl-Ewropa. Bieb, għalhekk 26 ta' Marzu għalhekk qegħdinaw għalfejn Labour, għalfejn qegħdinaw, għalfejn il-Partit Laburista. Għaliex il-Partit Laburista jemmen f'kull wieħed u waħda minnkom. Il-Partit Laburista irid il-ġid tagħkom. Il-Partit Laburista irid il-vera ġustizzja soċjali. Il-Partit Laburista jrid il-mobilità soċjali.
ħafna minna mhux ħafna l-maġġoranza tagħna prodott tal-mobilità soċjali ġej minn tfal tal-ħaddiema u mxejna l-qudiem. Imxejna l-qudiem. Ġenerazzjoni illi urejna l-Partit Nazzjonalista kif imexxi il-pajjiż u dik huma ħbieb, huma ma jifilħuwiex. U jiena ngħid dal-manifest tagħhom qisu jiena fiż-żożija tiegħi qisu edizzjoni ta' Rambo 1, Rambo 2, Rambo 3. U lil Bernardek ngħidlu isma' Rambo għadha ma spiċċax għax l-ikbar ġlieda li se jkollu Rambo huwa wara l-elezzjoni u stess biex hu isalva ġildu aħna taħt Robert Abela nkunu qed immexxu l-pajjiż. L-aħħar punt, ħbieb, l-aħħar punt huwa is-26 ta' Marzu. Irridu mhux bissa u irridu nikkonvinċu lil min mhux qiegħed anzi għaliex min ġie huwa konvint illi joħroġ jivvota u joħorġu l-ħbieb tagħkom, il-familjari tagħkom, il-qrabat tagħkom jivvotaw. U tridu toħorġu jivvotaw għaliex hawnhekk ħbieb għandna persuna li hu l-Prim Ministru Robert Abela illi telaq karriera professjonali tiegħu li kienet ta' suċċess għax aħna rridu nies ta' suċċess biex jiġi u jmexxi lil pajjiżna fl-iktar żmien diffiċli. U rridu nagħtu rigal, irridu nagħtu rigal lill-Prim Ministru, aħna t-tim tar-rebħa ħbieb, aħna t-tim illi jista' l-unika tim li jista' jmexxi l-pajjiż. M'hawnx ħadd ieħor li jista' u ma ngħidix b'overconfidence, aħna l-unika tim li nistgħu mmexxu l-pajjiż il quddiem. U allura ħanitilqu 0-0, ħadd m'għandu juri konfidenza, b'ċajta ħanajta raġġalhom il-Juventus il-bieraħ. Imma ħasbu li se jirbħu u dak huwa l-atteġġjament. Irridu noħorġu ffukati li nirbħu noħorġu kull vot minn kmieni filgħodu. Għaliex aħna il-gvern ta' kulħadd. Aħna l-gvern u nalaqgħu aħna l-gvern. Robert Abela li huwa Robert Abela tan-nies bi bżonnijiet speċjali, Robert Abela tal-pensjonanti, Robert Abela tal-anzjani, Robert Abela tas-self-employed, Robert Abela tan-negozjanti, Robert Abela ta' kull ċittadin Awċi u Malti, Robert Abela għal Malta flimkien, Robert Abela għal futur sabiħ għal kull wieħed u aħna minna. Viva l-Labor! Nirringrazzjaw hawnhekk lill-Ministru Edward Zamit Lewis u issa biex jagħmel id-diskors tiegħu nistieden lill-Ministru Clifton Grima. Bib tiegħi, il-mument tal-prova issa wasal jinsab magħna ejja nagħtu l-appoġġ tagħna il-Prim Ministru Robert Abela. Bib, min għada jibdew jintefgħu l-ewwel voti. Daqshekk qegħdin viċin. Irridu min għada stess nibdew naħdmu sabiex flimkien nassiguraw li nagħtu l-ewwel mandat sħiħ lill-Prim Ministru Robert Abela. Biex imbagħad fis-26 ta' Marzu kull wieħed u waħda minnkom nikkonsolidaw ix-xogħol illi jkun sar sabiex flimkien nassiguraw illi l-Partit Laburista jerġa' jiġi elett fil-Gvern sabiex inkomplu wettqu il-bidla f'dan il-pajjiż.
Biex namlu dan, irridu naħdmu bil-aqal. Irridu nkunu umli. Irridu neqpaw nkunu man-nies. Irridu neqpaw mmorru fit-toroq, fil-pjazzez, fid-djar tal-Maltin u tal-Awċin. Irridu nkomplu waslu l-messaġġ tagħna b'umiltà, b'kalma, b'serenità, messaġġ illi jiena konvint illi jekk neqpaw viċin in-nies, in-nies ser tażel. U n-nies ser tażel tim maqut, tim wara kaptaw wieħed, tim immexxi minn Prim Ministru wieħed, it-tim immexxi minn Robert Abela. U għalhekk bibtijaj, tim Malta. Meta l-Prim Ministru jitkellem dwar tim Malta, jitkellem dwar tim maqut. Tim illi jista' jagħti l-istabilità lil dan il-pajjiż. U hemmhekk huwa l-importanti. Hemmhekk dik l-għaqda il-flimkien huwa ħafna ikbar mill-wieħed jew waħda. Flimkien nistgħu niksbu riżultati importanti għal dan il-pajjiż. U jiena naħseb illi huwa importanti li meta iwasslu il-messaġġ tagħna, messaġġ tal-Partit Laburista, nagħmluha ċara li kull wieħed u waħda minna dawk li jinsabu hawn, dawk li din isegwuna, immanka dawk li forsi jridu komplu iwaslulhom il-messaġġ. Irridu jifhmu hemm għażla ċara, hemm għażla importanti. Fuq naħa hemm il-passat, dawk li ma nbidlux, fuq in-naħa tagħna hawn Prim Ministru li huwa l-futur ta' dan il-pajjiż. Prim Ministru li fis-sija tal-prova kien hemmhekk ma' kull wieħed u waħda minnkom. U allura dil-għażla hija bejn dak li flawċ qabbewkom bl-ogħla kontijiet tad-dawlu tal-ilma fuq naħa l-oħra Prim Ministru li f'da żminijiet ta' sfida batilkom iċ-ċekkijiet id-dar. U qed nitkellmu fuq del-kwistjoni x'batt id-dar. Ħadd ieħor batilna l-5 botot, imma mhux nitkellem fuqha. Jiena ħbieb jekk tagħtu l-fiduċja lill-Partit Laburista, jekk tagħtu l-fiduċja lil Robert Abela serħu raskom għax jibqgħu jiġu ċekkijiet, jibqgħu jonqsu t-taxxi u nkunu aħna il-partit illi dejjem jibqa' jinvesti fin-nies. Għaliex aħna nemmnu fihkom, għaliex aħna nemmnu fil-poplu Malti u Awċi kollu. U allura, ħbieb, ħanamlilkom mistoqsija. Xi tridu intom? Il-kontijiet jew iċ-ċekkijiet? U mela jekk tridu aktar investiment fikom, jekk tridu aktar tama, jekk tridu aktar ħidma, minn għada stess nibdew nivvotaw lill-Partit Laburista, minn għada stess nibdew nagħtu il-fiduċja tagħna lil Robert Abela, minn għada stess nassiguraw illi bħala pajjiż inkomplu nimxu il-qudiem. Għaliex b'Robert Abela għandkom garanzija, b'Robert Abela għandkom serħan il-moħħ, b'Robert Abela tafu li l-futur ta' tal-pajjiż huwa wieħed sabiħ. Permezz tal-vot tagħkom tieħdu deċiżjoni. Tagħtux ċans lil ħaddieħor ikisser it-tajjeb li bnejna flimkien. Il-flimkien, ir-riżultati li ksibna bħala pajjiż inkisbu bis-sem ta' kull wieħed u waħda minnkom. Mela ejja nassiguraw li bil-vot tagħna iwasslu messaġġ u ngħidu iva
irridu Robert Abela jibqa' jmexxi dan il-pajjiż. U għalhekk meta jsaqsuni x'ħan nagħmel fis-26 ta' Marzu, jien ngħidilhom biċċi minn quddiem, iva, ħanivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista sabiex nassigura illi l-Prim Ministru jibqa' jmexxi dan il-pajjiż għaliex naf li l-Prim Ministru gburi li hu Malti, għaliex naf li l-Prim Ministru ħajwassalna biex niksbu riżultati importanti, għaliex Prim Ministru għandna fiduċja kbira fik. Ngħidilkom illi nitkellem dil-passjoni għaliex għandi għal-qalb il-futur ta' dal-pajjiż. Għandi għal-qalb il-futur ta' uliedna. Kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk jafu li wild jibdel il-mod kif taħsibha. It-tfal tagħna huma l-iktar ħaġa importanti f'ħajjitna. Nepotijiet huma l-aktar ħaġa importanti f'ħajjitna. U allura intom li din issegwuna tidu tifmu illi il-vot tagħkom fis-26 ta' Marzu jagħmel id-differenza fil-ħajja ta' uliedkom, fil-ħajja tan-nepotijiet tagħkom. Jiena bħala missier inkun qed nonqos jekk ma nitkellimx fuq il-garanzija tfal. Garanzija tfal li tħares lejn edukazzjoni sħiħa. Edukazzjoni illi tara illi tfal tagħna jiżviluppaw mod sħiħ. Edukazzjoni illi tara potenzjal f'kull tifel u f'kull tifla. U tara li kull tifel u kull tifla jkollhom il-ħiliet neċessarji sabiex ikunu suċċess fil-ħajja tal-lum. U għalhekk il-garanzija li ħabbar il-Prim Ministru għat-tfal li tibni fuq il-garanzija żgħażagħ. Fejn hemmhekk ħankun qed naraw żieda fiċ-Children's Allowance, żieda fil-bonus tal-wild, titjib fiċ-Child Care Center li ħajkun miftuħ għal kulħadd, investiment sieħ fuq liedna, aktar investiment fis-sistema edukattiva tagħna u fis-sistema sportiva tagħna. Fuq kollox neqgħu nżidu l-istipendji għaliex aħna l-partit li ta' bilħaq komplejna naħdmu, komplejna nżidu l-istipendji fl-aħħar snin. U jiena ngħidilkom illi meta nitkellmu fuq tnaqqis tat-taxxi dak jibbenefikaw minnu uliedna. Meta nitkellmu fuq ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa dak qed jibbenefikaw minnu uliedna. Meta nitkellmu fuq stabilità, fuq għaqda, dak jibbenefikaw minnu uliedna. Meta nitkellmu fuq edukazzjoni sħiħa, dak jibbenefikaw minna uliedna. U allura Prim Ministru bil-forsi rid ngħidlek grazzi fl-aħħar ġranet kelli mijiet ta' messaġġi mant edukaturi illi qaluli Robert Abela jaf fejn irid iwassal il-pajjiż, ħajkun qed jieħu ħsiebna sabiex inkomplu nagħmlu differenza fil-ħajja tal-istudenti tagħna. U hekk verament inkomplu nibnu pajjiż flimkien. U allura bil-forsi rid nagħmel referenza lejn manifest. Ħadd ieħor manifest bidlu darba 2, 3, 4, kif għadt inti 5. Aħna manifest wieħed għandna. Manifest b'1000 proposta li jekk intom ittuna l-fiduċja dak huwa l-kuntratt tagħna magħkom. U l-1000 proposta jsejru 1000 realtà li jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies, fil-ħajja tagħkom. Għalhekk bib tiegħi fis-26 ta' Marzu ingħaqdu magħna, ejja naru, ejja naħdmu flimkien sabiex propju nassiguraw illi l-Prim Ministru tagħna jibqa' jmexxi dal-pajjiż għaliex Malta flimkien futur sabiħ. Nirringrazzjakom. Sinjuri, nirringrazzjaw hemmhekk lill-Ministru Clifton Grima u biex indirizza din l-attività fil-Gżura nistieden issa lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela.
Grazzi f'gura, grazzi kbira. Min għada jibdew jinxteħtu l-ewwel voti. Għada jibda l-uniku survey li jott. Tibda tittieħed id-deċiżjoni propja. Id-deċiżjoni tas-26 ta' Marzu dik id-deċiżjoni li tittieħu l-pajjiżna l-qudiem. U sa dakinhar li l-poplu jażel ma nistgħux nieqfu mument milli nispjegaw għaliex il-pjan tagħna l-pajjiżna huwa l-aktar wieħed b'saħħtu. Irridu niffokaw l-enerġija kollha tagħna biex infissru għaliex huwa pjan importanti ħalli l-tfal tagħna nagħtuhom Għawdex u Malta dejjem aħjar. F'Għawdex u f'Malta tagħna, f'Għawdex u f'Malta tagħna li qed infasslu u naspiraw għal ġejjieni dejjem irridu niżguraw tliet għanijiet: kwalità ta' ħajja aħjar, opportunitajiet aħjar u pajjiż isbaħ. Bqajna sodi f'mumenti ta' taqlib kbir, f'mumenti ta' pandemija. U issa għażmien li ġej se nkunu ffukati totalment fuq il-futur. U dil-ġimgħa kelli l-kap tal-oppożizzjoni, konna din f'dibattitu flimkien, u ikkritikana għax nitkellmu fuq il-futur. U jiena nsaqsih, mela fuq ix tridu nitkellmu jekk mhux dwar Malta li rridu għal uliedna. Iżda biex niddeterminaw il-futur li rridu, irridu nivvotaw għalih. U hawn min qed jipprova jagħti din l-impressjoni li qisu din xi elezzjoni lesta. Hawn min iridkom temnu li l-vot tagħkom mhux se jagħmel differenza. Hawn min irid jgħid li qisu bil-fors se jirbaħ il-Partit Laburista. U daħlu sens li mhux importanti li tmur tivvota. Ara ma naqgħux għal din il-lixka. Sa issa waqt li qed nitkellmu għadu ma ġiex mixħud vot wieħed. L-elezzjoni tibda xejn b'xejn. U jekk forsi inti iddeċidejt illi tibqa' d-dar, miftakru li min qed jiġġieled kontra l-proposti tagħna u fil-manifest tiegħu saħansitra ippropona li jieħu lura dak li aħna tajna, ftakru li dak sejjer imur jivvota kontrihom. Min ma kienx magħna fl-interess nazzjonali f'dawn is-sentejn ta' pandemija se jmur jivvota biex jerġa' jieħu lura l-poter. Min kien kontra ir-riformi għad-drittijiet ċivili se jmur jivvota għax irid irreġġaħħom lura. Beppe Fenekadami, Jason Azzopardi, Carola Aquilina, David Aġuz, dawn li Bernard Greco huwa l-wiċċ tagħhom se jerġgħu ikunu n-nies li jmexxu pajjiżna jekk tibqgħu id-dar. Dawn li meta rebħu b'1500 vot faru bl-arroganza. U kull vot li jibqa' d-dar fis-26 ta' Marzu jagħtihom l-arja li jerġgħu jagħmlu l-istess. Jien se nkun qed nara li jekk tatuna l-fiduċja tagħkom se nżommu saqajna mal-art. U aktar ma tkun b'saħħitha il-fiduċja akbar titkun l-umiltà. Għax aħna il-fiduċja tagħkom insarfuha f'xogħol fejn inqasna arafnieh u ndirizzajnieh. Imma mbagħad fuq kollox irridu nibqgħu noħolqu l-ġid. Nistedinkom, għamlu lilkom infuskom del-mistoqsija. Staqsu, jekk f'sentejn li ma kienu faċli xejn, konnix magħkom l-Awċin u l-Maltin. Staqsu, jekk ħadniex kull deċiżjoni li kien hemm bżonn biex ħarisna l-ħajjiet. Staqsu, jekk iddeċidejniex fil-ħin u tajjeb biex salvajna l-impjiegi.
staqsu lilkom infuskom jekk minkejja li kienu żminijiet bla preċedent ħloqniex il-bilanċ bejn is-saħħa u l-għajxien. U staqsu wkoll jekk konniex ta' appoġġ biżżejjed tan-negozji biex salvajna l-ekonomija. U jekk ir-risposta għal dan kollu hija iva, allura l-appellu biex tgħinuna nibnu fuq dak li għamilna. Għax jekk fid-diffikultà ħadna d-deċiżjoni tajba. Immaġinaw x'nistgħu nagħmlu jekk tafdawna b'mandat ġdid li jarana nibdew naħdmu mill-bidu fuq l-1000 proposta li għandna likom. Jekk tisilfuni l-appoġġ tagħkom u tatuni l-ewwel mandat tiegħi, jien sejjer naħdem bħilti kollha likom. Għal uliedkom, għal familkom, dak li għamilna huwa biss il-bidu. Għanna pjan ċar ħafna ta' fejn irridu mmorru, proposti ċari li bdejna nispjegawhom mill-ewwel ġurnata ta' dil-kampanja elettorali. Se nagħmlu l-ikbar proġett ambjentali fl-istorja ta' pajjiżna. 700 miljun euro ta' investiment ambjentali fuq medda ta' 7 snin. Se nżidu l-pensjonijiet b'min tal-anqas 15 euro fil-ġimgħa għal pensjonanti kollha. Se naqsu t-taxxi għal ħaddiema kollha. Se naqsu t-taxxa n-negozji. Lil-first time buyers se nagħtuhom l-akbar għajnuna li qatt tirċivew 10,000 euro f'10 snin u din l-għajnuna tiżdied ma' dak li diġà hemm. Dawn huma il-proposti ewlenin tagħna, ma huma wkoll 5 proposti biss minn 1000 li jitkellmu fuq is-setturi kollha tas-soċjetà tagħna. Għax nafu sew li daqskemm huwa importanti x-xogħol, huwa importanti l-mistrieħ u l-iżvok. Daqskemm hija importanti l-edukazzjoni huwa importanti l-isports. Daqskemm importanti li kulħadd ikollu saqaf fuq rasu. Hija importanti s-sigurtà ta' pajjiżna. Kemm jien kuntent kif ħdimna fis-sigurtà nazzjonali ta' pajjiżna f'dal aħħar sentejn. Dan huwa l-Partit Laburista li jaħseb f'kulħadd li ma jinsa lil ħadd. U dan tafuh intom in-nies tal-Fgura, tat-tieni u tar-Raba Distrett. Fit-tieni distrett qatt ma sar investiment daqskemm sar f'dal-aħħar snin. U l-aħbar it-tajba ili se nagħmlu iktar. Bħalma se nagħmlu hawn fir-Raba Distrett elettorali. Sal-aħħar ta' din is-sena ser jinfetaħ il-Pawla Health Hub. Se jitlesta il-bini ta' kumpless ġdid tal-futbol u rugby ġewwa Raħal ġdid. Iż-żona li fuqu qed jinbena dan il-kumpless se nittrasformawha minn miżbla għal ċentru sportiv tal-Ola Standards. Dan investiment li se jaqbes is-7 miljun euro. U araw ftit, mill-miżbliet aħna għamilna żewġ spazji miftuħa ġodda u ċentru sportiv. U ħadd ieħor minn miżbla kien jagħmel oħra u oħra u oħra għax ma kellhomx pjan. Se jinbena wkoll kumpless sportiv fl-iskola ta' Santa Luċija u din allura tfisser il-politika tagħna. Politika ffukata fuq li tilħaq il-ħtiġijiet ta' kulħadd. Għaliex aħna il-partit li twieled biex javvanza l-qudiem il-mobilità soċjali
U dak li jfisser meta aħna ngħidu opportunitajiet indaqs għal kulħadd. L-tfal tagħkom ilkoll ikollhom l-istess ċans li jimxu l-qudiem. Għalhekk nidejna semmija Clifton il-garanzija għat-tfal. Il-mira tagħna tibqa' li jebda tifel u tifla ma jkun nieqes mill-affarijiet essenzjali biex jimxu l-qudiem. Għalhekk ukoll irridu nagħtuhom ambjent aħjar, flimkien m'edukazzjoni aħjar. Magħna tafu fejn qegħdin, magħna m'hemmx riskji. L-unika ħaġa li tistgħu tgħidulna hi li wedna żieda fil-pensjoni u tajna waħda akbar, wedna ċek ta' rifużjoni u tajna wieħed aktar b'saħħtu. Hekk għamilna u hekk se nibqgħu nagħmlu għax għalina il-ħtiġijiet tan-nies mhumiex is-suġġett tal-slogans politiċi, imma huma l-iskop ta' dak li ngħixu għalih li nindirizzawhom u li nsolvuhom. Iva, il-futur fidejkom jista' jkun sabiħ għal kulħadd, basta naħdmu flimkien. Ejja fuq kollox nibqgħu ottimisti, ejja nibqgħu fiduċjużi, għandna biex għax dan pajjiż li huwa mimli potenzjal. Fil-jiem li ġejjin inaqdu magħna ħalli naħdmu għal Malta flimkien. Ejjew nużaw kull jum li fadal biex nikkonvinċu aktar nies li jinaqdu magħna. Fis-26 ta' Marzu flimkien immorru nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Flimkien biex 1000 proposta isiru 1000 kisba għal poplu tagħna. Flimkien għall-anzjani, flimkien għall-ħaddiema, flimkien għaż-żgħażagħ, flimkien għall-Għawdex, flimkien għall-Malta. Malta, flimkien, il-futur sabiħ, il-futur fidejk. Għammek l-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela għal dak id-diskors waqt din l-attività fil-Gura. Nirringrazzjaw lilkom li naqattu magħna llejla, nirringrazzjaw ukoll il-daw kollha li segwewna permezz tal-medja soċjali. Infakarkom u nistedinkom biex tinaqdu magħna l-attività politika oħra għada fis-6:30 ta' filgħaxija fl-Orfeum fil-Gżira. Infakarkom ukoll fil-Mass Reality Malta nhar il-Ħadd li ġej fit-3:30 wara nofsinhar fl-MFCC ta' Qali. Nirringrazzjakom il-koll u l-kumplament tal-lejla tajba, Sinjuri. Keep
Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien għalibna l-sfidi Li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qoddim, fiduċja u ambizzjoni. nejxu aħjar f'pajjiż isbaħ. Nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma. Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna.